Apparat ġdid li juża t-teknoloġija tal-intelligenza artifiċjali mistenni jiffaċilita l-ħajja ta' ġenituri ġodda. Dan hekk kif il-kumpanija Quantum Music nedit apparat li sejjejn lil ġenituri jifmu il-biki ta' trabi. Dan l-apparat imsejjaħ Cuber huwa attrezzat b'software apposta li kapaċi analizza l-biki ta' trabi u fi ftit sekondi jiddetermina jekk it-tarbija hijiex bil-ġuħ, għajjiena, jekk teħtieġ aktar kumdità jew jekk saħansitra teħtieġ li tinbidilha l-ħarqa. Dan l-apparat mal-ewwel daqqatajn taħsbu baby monitor ordinarju li jitwaħħal mas-sodda tat-tarbija. Iżda l-iżviluppaturi tiegħu iggarantixxew li permezz tal-intelligenza artifiċjali li huwa attrezzat bih, il-Cuber kapaċi jiddetermina għalfejn f'inqas minn 10 sekondi it-tarbija qiegħda tibki b'eżattezza ta' 95%. Permezz tal-app li titniżżel fuq il-mobile tal-ġenituri huma se jibdew jirċievu notifiki dwar il-ħsejjes tat-tfal tagħhom waqt li jkunu reqdin. Apparti dan din l-app turi wkoll aġġornamenti dwar il-livell ta' kumdità tat-tarbija tagħhom u t-temperatura tal-kamra. L-iżviluppatur tal-Cuber saħaq li dan l-apparat ġie mniedi wara li sar studju intensiv fuq il-biki ta' madwar 10,000 tarbija. Apparti dan il-kumpanija Quantum Music saħqet li l-eżattezza ta' dan l-apparat titjieb biżmien. Jiġifieri aktar kemm il-ġenituri jagħmlu użu mill-apparat, ir-riżultat ikun aktar korrett. Dan għaliex wara ftit ġranet l-apparat jibda jidra l-biki u jkun jista' janalizza u jifhem aħjar il-biki tat-tarbija.